Merħba, nilqak fuq is-sit tagħna. Emu. Ija hi, biex nixtri t-shirt ta' Grazzi tal-ħa tixtri t-shirt jekk jogħġbok daħal l-email. Malix għandaħal l-email. Daħal ġri bit-tok daħal l-email ejja ħammorru hi. Ma jien biex nixtri dak it-t-shirt ta' waraj biss. Dak? Sabiħu? Taf li dak kien 300 euro issaqjat 795. Ħanżira x'qabża bħala kwalità tajba ma. Ovvja, 300 euro kien jiswa kwalità ta' 300 euro. U kif allura sorry ta' niżel daqshekk? ċbin, daħal il-credit cards u mixtriħ, ħammorru. Ija, alright. Isma, zom, għax naf li dilettant. Int ma tiġ scratcher tal-qtat, jasux? Int kif taf l-għandir tessi? U issa kif naf, Tridu? Le, jien it-t-shirt irrid. T-shirt, ma importax. Isma, normalment min ixi it-t-shirt jieħu din ix-shaver, trid toħodhom bħala par. Int taf li m'għandix xahar ukoll. Mela, kollox inkunu Ara hi ħanħalli kollox għal-issa sa nerġa' nidħol. Zom! Ħantik discount. 5 euros. Discount fuq 7.95. Hu kollox b'5 euros. Alright, mela ħanixtri, okej. Isma, qabel ma toħroġ. Ma tiġ intik dal-kampu? Kamp x'nambih il-kamp, jien it-t-shirt kol mar, ara hi, ħanoħroġ minn hawn mbagħad nara. Le tħallilix kollox fitroli, please, ixtri xi ħaġa, jekk jogħġbok ħantik discount fuq id-discount tad-discount, please.